Fil-jiem li għaddew One News ta' dettalji dwar kif f'kumpanija li fl-aħħar snin ibbenefikat minn konsulenzi mingħand il-Gvern hemm involut membru parlamentari nazzjonalista li huwa wkoll Ministru fil-Kabinett ta' Lorenz Gonzi. Dan il-Ministru ta' kull sena jiddikjara dħul ta' eluf ta' euros minn din il-kumpanija. Imbagħad din l-istess kumpanija regolarment tingħata kuntratti ta' konsulenza mingħand il-Gvern. One News jinsab f'pożizzjoni li jiżvela li l-Ministru involut huwa Mario De Marco, Ministru tat-Turiżmu. Il-kumpanija li fija huwa involut Mario De Marco u li tieħu konsulenzi mingħand il-Gvernija il-kumpanija tal-avukati Guido De Marco and Associates. Kif żvela One News iktar kmieni din il-ġimgħa, din il-kumpanija għandha żewġ uffiċini fin-naħa ta' isfel ta' Malta, wieħed fil-Belt Valletta u ieħor fil-Ħamrun. Mario De Marco huwa inkluż anki fil-website tal-kumpanija bħala wieħed mill-avukati ta' Guido De Marco and Associates. Fil-jiem li ġejjin, One News se jibqa' jsegwi dan il-każ u jkompli jiżvela iktar dettalji.